Il-Gvern ħabbar iżjed rilax ta' miżuri restrittivi li jitlu fis-seħħ minn nhar it-tnejn li ġej. Fost dawn il-miżuri minn nhar it-tnejn li ġej ristoranti, bars, każini u snack bars ser jitħallew jibqgħu jaħdmu sas-satej ta' filgħodu jekk dan huwa permess mill-liċenzja tal-istabbiliment. Intant dawk l-istabbilimenti li l-liċenzja tagħhom tesiġi li jalqu qabel is-satej ta' filgħodu għandhom jalqu fil-ħin stabbilit fl-istess liċenzja. Minn nhar it-tnejn li ġej ukoll il-mezzi tat-trasport tal-baħar se jitħallew jaħdmu b'65% tal-ammont ta' passiġġiera li jistgħu jtellu filwaqt li l-water parks se jerġgħu jiftħu. Sport li involvi kuntatt għat-tfal ta' taħt 17-il sena se jerġa' jkun permess filwaqt li l-fitness classes se jiġu jkunu permessi li jerġgħu jibdew ikunu organizzati. Minn nhar it-tnejn li ġej ukoll se jiżdiedu l-ħinijiet ta' viżitaturi tal-iswali ewlenin fl-Isptar Mater Dei. Dan se jkun estiż mih-11:30 ta' filgħodu sas-sija ta' nofsinhar u mit-3 ta' nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija. Il-Gvern ħabbar ukoll li mill-ewwel ta' Lulju kull min ħadd dożi kollha tal-vaċċin u għaddew 14-il ġurnata mill-aħħar doża u għandu fil-pussess tiegħu ċertifikat tal-vaċċin se jkun jista' jibqa' mingħajr maskra f'postijiet pubbliċi fil-miftuħ dan sakemm ma jinġemgħux iżjed minn żewġ persuni imlaqma flimkien. Barra minn hekk, tfal ta' taħt 12-il sena jistgħu jibqgħu bla maskra sakemm ikunu akkumpanjati minn persuna li huwa mlaqqam kontra l-COVID-19.